Fi żmien tal-pandemija dan huwa gvern li ma jkaxkarx saqajh quddiem l-isfidi, stqarr il-Prim Ministru Robert Abela waqt attività politika f'Marsaxlok il-Ħadd filgħodu. Hawnhekk stqarr kif fil-waqt li madwar id-dinja l-imwiet minħabba l-COVID-19 qed ikomplu jilħqu livelli bla preċedent, f'pajjiżna flok il-każijiet immultiplikaw, is-sitwazzjoni inżammet stabbli u taħt kontroll. Flok kif kien jgħidilna t-tbassir, il-każijiet immultiplikaw minn ġurnata l-oħra, f'pajjiżna żammejna l-affarijiet b'mod stabbli, s-sitwazzjoni b'mod stabbli u taħt kontroll. Għala, ma ġratx kombinazzjoni din, ġrat għax ħdimna bil-għaqal. U konna gvern li l-ħin kollu offra is-serħan il-moħħ. Mhux billi niddeċiedu li ma niddeċidux kif għamel ħadd ieħor u kif għadu qed jagħmel ħadd ieħor, mhux billi nibżgħu nieħdu id-deċiżjonijiet Semmieha Ian, ma kellniex fuq xiex nimxu, ma kellniex gwidi fuq xiex nimxu, imma ma bżajniex. Iddiskutejna u ddeċidejna. Il-Prim Ministru stqarr li d-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Gvern se jħabbar l-istrateġija tat-tilqima kontra l-coronavirus fil-Parlament it-tnejn. Madankollu stqarr li fl-aħħar ftit ġimgħat qabel jasal il-vaċċin irridu nibqgħu dixxiplinati u kawti. Tkun ħasra kbira li fl-aħħar ftit ġimgħat nitilfu dak kollu li ksibna flimkien. U għalhekk nerġa' nappella d-dixxiplina, għar-responsabilità li naħsbu f'xulxin. U rrid inkun onest magħkom. Ma jfissirx li għax fil-bidu ta' Jannar se jkollna l-vaċċin, se nkunu f'qagħda li ngħidu daqshekk restrizzjonijiet, daqshekk prekawzjonijiet, dak ikun messaġġ żbaljat. Mhux hekk. Innota kif tul il-pandemija il-Gvern kellu oppożizzjoni li aktar fixklet milli għenet u nnota kif it-tim tazzjoni li jagħmel l-istess kap tal-oppożizzjoni għadu ma għamel xejn. Kellna oppożizzjoni li sa ġimilu qaltilna li l-vaċċin mhux is-soluzzjoni. Issa dil-ġimgħa qalulna irridu il-pjan l-istrateġija tagħna ta' kif se nkunu qed inlaqmu n-nies. Allura ma iddeċiedu hija soluzzjoni jew le l-vaċċin. Hawnhekk innota kif 12-il sena ilu pajjiżna wkoll kien għaddej minn kriżi li lanqas tipparaguna ma' dik ta' issa u amministrazzjoni nazzjonalista kienet waħlet in-nuqqasijiet fil-kriżi ekonomika. Dan it-tkaxkir tas-saqajn sar sinonimu wkoll ma' tmexxija nazzjonalista kif aktar minn xahrejn wara l-ħatra tiegħu bħala kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech għadu lanqas ħatar ix-shadow cabinet tiegħu. Il-Prim Ministru Robert Abela wera s-sodisfazzjon tiegħu li f'dan iż-żmien l-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Fitch tat rating ta' A+ b'titjib fit-tbassir ekonomiku għal pajjiżna. Dan fil-waqt li pajjiżna llum huwa l-uniku pajjiż fiż-żona euro brata ta' qatt inqas minn 4%. Stqarr li rridu nifhmu li mingħajr il-komunità kummerċjali ma jistax ikollna l-mobilità soċjali u ekonomija b'saħħitha. U għalhekk wara diżappunt tal-pożizzjoni tal-Oppożizzjoni meta ġie diskuss proġett bħal ferħ. Stqarr li l-Oppożizzjoni saħansitra vvutat kontra l-iżvilupp li qed tipproġetta li tagħmel il-Korintja bid-Deputat Nazzjonalista David Take f'wiċċhom jgħidilhom li jekk mhumiex kapaċi jidħol ħadd ieħor flokshom. Stqarr li għall-kuntrarju huwa jagħmel kuraġġ lil kull min irid jinvesti f'pajjiżna u dawn ser ikunu qed isibu il-Gvern warajhom. Lil kull investitur f'pajjiżna jien nagħmlilhom kuraġġ, ibqgħu investu. Se tibqgħu issibu lill-Gvern warajkom. Il-Prim Ministru qal li l-pajjiż ma jridx inċertezza u U-turns kif rajna din il-ġimgħa mill-Oppożizzjoni dwar il-mina bejn Malta u Għawdex li kienet diġà qablet magħha b'vot fil-Parlament. Innota kif illum l-Oppożizzjoni hija mexxija mill-istess nies li kienu qed imexxu l-Partit Nazzjonalista meta l-poplu warrabhom fl-2013. Dan tant li fl-aħħar jiem rajna bosta li tradizzjonalment kienu jappoġġjaw lil Partit Nazzjonalista li llum telquh. Hawnhekk tenna li l-moviment mibni madwar il-Partit Laburista huwa miftuħ għal kulħadd. In-nies x'qed juruna? Qed juruna li jafdawna mmexxu dan il-pajjiż. Biex nibqgħu nżommu dik il-fiduċja, irridu nibqgħu saqajna mal-art, nħossu l-pols, nisimgħu u niddeċiedu. Stqarr li huwa kburi bil-poplu Malti Wawċi li f'dan iż-żmien weraq qlubija kbira u minn sfida ħoloq opportunità.
Temjajt li issa jħares il-qudiem sabiex pajjiżna jitmexxa lejn l-aqwa rkupru li qatra fl-istorja tiegħu. Gburi li flimkien magħkom se nkun qiegħed immexxi lil dan il-pajjiż fl-aqwa rkupru li qatra dan il-pajjiż. Flimkien, l-importanza li nibqgħu maqudin flimkien, pajjiż wieħed, poplu wieħed, Għawċin, Maltin, b'saħħitna il-qudiem.